Fl-aħħar snin Malta esperjenzat qabża sinifikanti fl-iżvilupp uman skont l-indiċi tal-Programm tal-Iżvilupp tal-Ġnus Magħquda, il-UNDP, li għadu kemm ġie aġġornat riċentament. Fil-fatt jirriżulta li mill-2016 l-hawn pajjiżna mhux biss irnexxielu jidħol mal-aqwa 15 il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea, iżda llum il-ġurnata hu klassifikat fil-25 post minn fost 193 pajjiż jew territorju evalwati fl-indiċi. L-indiċi magħruf bħala HDI fil-qasir jikkalkula l-kisbiet nazzjonali fi 3 dimensjonijiet bażiċi li huma l-ħajja b'saħħitha u twila, l-aċċess għall-għarfien u l-edukazzjoni u l-livell ta' għajx indeċenti. Fil-każ ta' Malta l-Programm tal-Iżvilupp tal-Ġnus Magħquda jisħaq li l-valur tal-HDI lokali tela minn 0.726 fl-1990 għal 0.915 fl-2022, bidla pożittiva ta' 26% u llum ipoġġina fil-kategorija ta' żvilupp uman għoli ħafna. Jirriżulta li t-titjib qawwi relatat beda jiġi reġistrat fl-aħħar 8 snin mill-2016 mindu Malta qabżet fl-14 il-post fost il-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea. Interessanti wkoll kif l-istess perjodu ta' bejn l-1990 u l-2022 id-dħul nazzjonali gross ras għal ras żdied b'xejn inqas minn 142% biex illum jottal kważi 42,000 euro kull ċittadin jew 10,000 aktar ras għal ras fuq l-2013. Dan kollu nkiseb riżultat tal-ħidma politika sfiqa ta' gvernijiet laburisti li fl-aħħar snin mhux biss bidlu d-destin nazzjonali u sena wara oħra offrew l-aħjar kondizzjonijiet tal-għajxin iżda wkoll ipproteġew lil kulħadd fostna meta faqqas saram globali bil-pandemija tal-COVID-19 u l-gwerra fl-Ukrajna b'mod partikolari. Tlabna lill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzoni reaġixxi għal dawn ir-riżultati fl-indiċi tal-Ġnus Magħquda u tenna li dawn ir-riżultati huma konferm oħra tal-avvanzi li s-soċjetà tagħna għamlet grazzi għall-politika tal-Gvern. Qal li din il-politika twassal għal tnaqqis sostanzjali fil-faqar u fiċ-ċaħda materjali u soċjali, tnaqqis fuq id-dipendenza soċjali, livell rekord ta' impjiegi u avvanzi kbar fil-kwalità tal-ħajja, fis-saħħa u l-edukazzjoni, titjib ġenerali fil-livell tal-għajxin tal-poplu Malti u Awċi.